Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Merba l-Quddisa, ingħatu fl-imkien illum biex niċċelebraw il-memorja ta' San Franġis Saverju. Jiena Fadar Alfred Sacco, Salesian ta' Don Bosco, ninsab preżentament naħdem f'St. Patrick's School ta' Slima, kien nagħmel xogħol ta' kappellan dan l-aħħar, ħdim f'ħafna postijiet speċjalment ta' Malta, f'Savio College, u anke wkoll l-Isla, u l-missjoni tagħna kif tafu intkom hija tal-edukazzjoni tat-tfal u żgħażagħ. Jien studjajt barra minn Malta, l-Ingilterra u l-Irlanda, u għaddist kważi eżattament 47 sena ilu. Ġew għall-parroċċa ta' San Gregor mill-Monsinjur Gonzi bħala Ġusuf ta' Malta. Naħseb jien kont l-aħħar wieħed ifad ordna f'Malta għax wara mbagħad leħaq Monsinjur Merċija. Nitolbu llum speċjalment għal iktar vokazzjonijiet biex bekk immur jkompli jsaħħaħ u jġeddu ukoll il-Knisja tiegħu permezz tal-Ministeri tiegħu, kemm dawk li huma saċerdoti u reliġjużi. Issa u nar fuqtijietna biex nitriw tef flimkien jiċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex insalvaw il-mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid il-mewt, inti rid li tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li lqajt taħlina triq ta' stima mulej ħniena. Mulej Uħinna ħniena. lina li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. Nitolbu. U Alla inti ksib talik ħafna popli il-predikazzjoni ta' San Franġis Saverju, imla l-fidili tiegħek bl-istess ħeġġa għal-fidi u kabbar fl-imkien il-Knisja tiegħek fil-att ta' wlieda bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u mek jgħixu jsaltam fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Poplu ta' Sijon, int li tammar f'Ġerusalem ma tikpix aktar. Il-mulej ħen għalik mal-ħoss tal-għajta tiegħek, mal-li jisimek jatik widen. Tassew li l-mulej jatik ħobs l-imrar u l-ilma tan-niket, iżda ma jinħebix iżjed minnek li mallem tiegħek. Għajnejk jaraw li mallem tiegħek. Min warajk jisimaw mit-tnejk kliem li wissik u jgħidlek din it-triq għaddi minna. Sew jekk tikser lejn l-lemin u sew lejn ix-xellug. U hu jibgħat ix-xita fuq il-miżruħ tiegħek u l-qamħ u l-frott tal-art ikun bnin u mimli. Dakinhar l-imrieħel tiegħek jiraw f'wesad kbar. Fir-raba l-gniedes u l-ħmier tax-xogħol jieklu qalf immellaħ, imderri bil-midra u moddi mill-arbil. U fuq kull muntanja kbira, fuq kull għolja wieqfa, ikun hemm xmajjar tal-ilma f'jum il-ħerba l-kbira, f'jum it-tiġrif tal-fortizzi. Id-dawl tal-qamar ikun jiddib ħad-dawl tax-xemx, u d-dawl tax-xemx jitqawwa 7 darbiet daqs id-dawl tas-7 tiem. Dakinhar il-mulej idewwi il-ġrieħi tal-poplu tiegħu u jfejja id-benġil tas-swat tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Faħru l-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna għax ħelu u xira it-tifħir tiegħu, jibni l-Ġerusalem il-mulej jiġma lill-imxerdin ta' Iżrael flimkien, Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. U ifejja il-qlub il-maqsuma
u jorbot il-ġrieħi tagħhom u jott in-numru tal-kwiekeb kollha jsejħilhom b'isimhom flimkien Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Kbir sidna l-mulej u ta' qawwa kbira bla tarf id-den tiegħu jerfa' l-imsejknin il-mulej u jniżżel sal-art il-ħżiena. Flimkien Alla ġust u l-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Il-mulej il-leġiżlatur tagħna, il-mulej is-sultan tagħna u li salvana. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi jixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu imdejqa u mitlufa bħan-naġġ bħal rajm. U mbagħad qal id-disċipli tiegħu il-ħsad huwa kbir iżda ħaddiema ftit. Jitolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal-ħsad tiegħu. Sejjaħ lejh it-tnax id-disċiplu tiegħu u tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex keċċuhom u jfejqu kull xorta ta' Mart u li kull min kien nieqes minn saħħtu. U tom dawn l-ordnijiet. Morru fiċ-ċunnaġġ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom u sejrin xandru u għajdu l-satna ta' smawiet waslet. Fejqu l-morda, għajmu l-mejtin, fejqu l-ebrużi, keċċu x-xaten, bxejn ħatu, bxejn ħatu. Il-kelma tal-mulejn. It-tifħir lilek Kristu. Sibt kejken għal-festa tal-lum li t-niċċelebraw għana fċieħ San Franġis Saverju. Franġisk twilet fi Spanja, fil-Pampolonja, dan kien fis-sena 1506. Studja f'Pariġi u kien wieħed minn tal-ewwel li ngħaqad ma' Sant Ignazju li huwa kif tafu l-fondatur tal-Ġiżwiti. U ġie ordnat saċerdot f'Ruma u nata għal-ħidma ta' karità. Fil-1544 mar fil-Lvant. Wara xar snin sħaħ ħadem kemm felaħ biex għandha l-Evanġelju ġewwa l-Indja u l-Ġappun u ressaq kotra kbira għal-fidi. Miet ta' 46 sena fl-1552 fil-gżira ta' Sonkar ġewwa ċ-Ċina. Nistgħu ngħidu dan wieħed minn dawk il-pionieri li fettħu t-triq tal-Evanġelju fil-Lvant. Kemm jott dan l-Evanġelju kemm qrajt illum għaliex kif qal Ġesu fil-fatt il-ħsad huwa kbir iżda l-ħaddiema huma ftit. U għalhekk għalilna biex nitolbu biex is-sit tal-ħsad jibgħat ħaddiema għal-ħsad tiegħu. Illum nagħmlu tajjeb illi fil-fatt niftakru bil-bżonnijiet ta' iktar vokazzjonijiet fil-ħdar il-Knisja kemm hawn Malta u kemm fid-dinja kollha għax kif nafsu inkom tafu li n-numru ta' dawk li jagħtu dan ix-xogħol ministerjali fil-ħdar il-Knisja dejjem qiegħed jonqos. Sant Ignazju fil-fatt waqqaf fil-Ġeżwiti għandu tant nies li mxew wara t-triq tiegħu u li fil-fatt dana kien il-limit fetajt triq ukoll biex tixxerret il-vokazzjoni ġewwa l-Lvant. Hawnhekk San Franġis Saverju mar hemmhekk biex bekk huwa jkun jista' jxandar l-Evanġelju tal-mulejn. Għalhekk nagħmlu tajb illum kif qegħdin f'din il-quddiesa nitolbu għal iktar vokazzjonijiet kif għamel dan ta' kollox li titlaq minn darek minn komfort tal-pajjiż fejn tgħix u fih dan ukoll f'komunità li kont tgħix fiha
u tmur tagħti ħajtek għal dawn in-nies ma kontx tafhom b'lingwa differenti, b'kulturi differenti mhux kol faċli. U lek nagħmlu tajjeb illum nitolbu għal iktar vokazzjonijiet fih dan il-Knisja, speċjalment vokazzjonijiet missjonarji. Biex bekk il-Mulej jkompli ikabbar il-Knisja tiegħu. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Aħna niftakru llum fil-ħeġġa li kbira San Franġis Saverju ħabrek biex wassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni l-ġnus tal-Indja u kellu ħerqa kbira biex wassal ukoll fost il-ġnus tal-Ċina jitollu l-Alla biex id-daw tal-fidi jiddu wkoll b'qawwa kbira fost il-ġnus kollha tal-Vant imqiegħed. U għalhekk saħħaħ Mulej fih dan il-Knisja l-eluf u l-għaxriet ta' eluf ta' nies ta' rida tajba li jarfu l-mor f'pajjiżi tal-Vant u mbekk biex huma jistgħu jarfu li bnek Ġesu is-Salvatur tad-dinja jitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nissel fih dan il-poplu tiegħek dik il-ħeġġa għax-xandir tal-Evanġelju li kellu San Franġis Saverju biex ma suqat divagazzjonijiet missjonarji nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal fostna u fost il-popli insara kollha għad kbir ta' żgħażagħ qalbina li bħal San Franġis Saverju ikunu lesti jmorru fost il-ġnus imbeda iħabbrulhom il-bxarat tajba tas-salvazzjoni nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għamel li ngħixu dejjem skont ma jogħġob lilek u qawwina fil-fidi li writna mingħand missierietna li rridu dejjem nożżu ngħaddu b'mittifsa li uliet fuq din l-art ħelwa li tatna għasimha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna ħejjilna lubna bil-qawwa tal-grazza tiegħek għal inkun nistgħu dejjem nagħtu xhieda ta' twemmin quddiem id-dinja kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jilqa' Mulej l-offerta li qed nagħmlulek fit-tifkira San Franġis Saverju li huma fartijiet imbeda imqanqal biex xewqa li jsalva l-bnedmin hekk ukoll għamel li aħna nagħtu il-ħazna li għandu ħajja tal-Evanġelju tiegħek kien magħhom nkunu nħaffu lejk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Iżuħħar il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq ta' sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajbu ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħaj bi Kristu Sidna għal biex timla bil-feħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Franġis Saverju, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, imsaħħin bil-erf tat-tagħlim li huwa xandar u tilqa' t-talb ingħamlulek għall-ħarsien tagħha. U għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek nittu tifħir u ngħidu l-koll bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis,
Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi. Reġa ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xert għalikom u għall-bniedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għożbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna nidrsem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxedda mad-dinja kollha, u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Arċisqof Joseph qiegħatejnu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tawna ta' qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħolhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqadsu Malla Marija, mal-Ustaħħa San Giuseppe, mal-Apostli qaddisin kollha, u San Franġis Saverju li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa l-bidu tad-dinja, għamil magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu natalilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitof flimkien il-kittaba tant sabiħa li għalimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex kunu ħielsa dejjem midlub mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu lek l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jasmu l-għaqda li intrid fiha inti tesu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sal-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Jisim kien bandim ta' Sidna Kristu, ikun jisfu l-inna sanet qalbihom għal-ħajja ta' dejjem.
danu il-ħaruf talla, danu li neħħi n-nubiet ta' dinja, ħenin dawk mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jtbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Jitolbu. Il-misteri tiegħek u Alla jkabrulna dak in-nar ta' mħabba li bih teġġed San Franġisk Xaverju għas-salvazzjoni tal-irbieħ ħalli ngħixu dejjem aħjar skont is-sejħa tagħna u bħalu nkunu tassew nagħtu l-premju biet li ħaddiema talba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U jbarikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-tana, eħlesejna u jafmana, gloria lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santisma, urina l-inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu twila talina u rrit ikum li bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erriħ kolla, xeċi minn dawk l-aktar għandhom bżon il-ħina tijak. Konsidraw nkontemplaw l-ewwel misterju minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-istitna Marija li kellha tkun għammalna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddis ismek li salt natek, ikun tint kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, fost in-nisa, mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mberk il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santisma, urina l-inti omna, għalik isma tal-tana, Ġesu twila talina u rrit ikun li bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrinna d-nubietna, għanisna minna tal-infern, u l-ġenna l-eħri kolla speċjalment dawk l-aktar għandhom bżon il-ħnina tijak. Tini misterju l-konsidraw meta Sidna Marija marit isur qariba tagħha Santa Elisabetta. Jissirna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jkun tint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi minn Milja l-Mulej miegħek, imberek inti fost in-nisa
ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imberka inti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jobna, għalik isma t-tattana, Ġesu twiet għalina u rrit ikun nidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-eħwi kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn lilna tiegħek. F'tiet misterju, konsidraw meta Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawit tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun it-tint kif is-semek da fl-art, Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, imberka inti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa, ونبارك الفرط tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma t-tattana, Ġesu twiet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-eħwi kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn lilna tiegħek. Però mister nikkonsidraw meta Sina Marija u San Ġusepp ippreżentaw li Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawit tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun it-tint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija, kien berkinti fost in-nisa,
Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien berk inti fost in-nisa. Unberki il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Gloria Amen. lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik ismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, eħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Fil-ħames misteri kontemplaw ta' Sidna Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu u għetat jimsabu fit-tempju id-disputa mad-dutturi. Bissirna li inti rismawit tqaddes ismek tiġi xaltnatek, ikuni tint kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mrejmi fossu nisa u berki frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulejmijak imberka inti fost in-nisa u mberki frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Maria Santisma urina li inti omna, lik ismat tal-tana,
Ġesu li tret għalina li tkun bnidem bħalna, u Ġesu tiegħek jaghfrilna dnubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erwi kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn inna tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, taħnina ħajja ħlewa ta' matana, slima lik li jek ngħidu għalli xana turufnat u li teva. Lek nitniedu, aħna nibku, nonfu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela, avukata tagħna, law għalejna dawk l-għajnejn tiegħek taħnina. U rina wara dan turfament Ġesu fott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u Pija u Elwa Verġna Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Is-sirna li inti fis-smawit titqaddes ismek tiġi saltnatik ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Marjemija kien berkint fost in-nisa u mberki frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna Glorja ammen. lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. għall-erbiet tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-misriħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom jisriwma fil-paċi ammen. Litanija Lawretana, mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qattal btana, Misser Eternalla, ħenna lina, Iben Alla il-fidej tad-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis tal-Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba tax bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazza tal-Alla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadiva, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, l-istħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, ta' parijiet tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fer tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara tal-grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, tron ta' David, itlob għalina, tron tal-lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faras tal-mikrobin, itlob għalina, faras tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minnar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja, ħenna lina, tlopalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Ħati lilna għaddejja tiegħek mulej nitolbuk li ngawdu dejjem mis-sakka tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni jkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikkiel Arkanġlu. San Mikkiel Arkanġlu itwallina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla, jitolbuk bil-ħarqa. Int fil-qawwa tal-qawwa tas-sema, itfa' fil-qawwa tal-ula fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra jiġġergħu fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen.
talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġna Marija, lilek Alla fdalek l-libnu, fik Marija edet il-fiwġ tagħha, birek Kristu trawwem bħala raġel adult, mqaddes San Giuseppe kun missier għajnuna tagħna u mexxina fit-triq tal-ħajja, għatina l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u mħarrisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian, Partri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San Gios Preka, Itlob għalina. Beato Ignazio Falzon, Itlob għalina. Beata Donato Pesani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla lina. San Francis Saverio, Itlob għalina. nitolbu. U Alla li dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-persuni tiegħek, għatina jitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda, dak repetinna l-fidba tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.